inti wkoll. Robots meta mmorru għall-klassija l-oħra. Ewropej u xedew Minister l-Edukazzjoni Dr. Teresa Maġuni Kakija. Ukoll il-ġew l-introduċejni iktar kmieni fil-għodu sirtu ta' fuq. Snin inkunu brand ġol Ewropa u ultimately brand fid-dinja kollha. Għalhekk tgħidilkom 7 biljuni dollari. Niftħu taster sessions, japplikaw 5 skejjel mill-Knisja, tal-Knisja, l-ewwel 4 huma ta' tfajliet, u l-5 waħda hija tal-bit. Capable of generating good ideas, jien kapaċi Tibda normalment għax xi ħadd ikun jixtieq ngħidilhom grazzi. Il-3 minuti li jmiss però nixtieq li jkunu verament messaġġ. Kont inħażżes xi ħaġa fuq il-pitat. Nassigurakom li min jien l-ebda Picasso dik it-taħżiża fil-każ tiegħi kienet biss taħżiża. Però żgur illi ħafna minn dak li tagħmlu intom. Xtajt insib nisara u model, għax vera meta tħares fl-istorja ma dak kien hemm tħallif ta' affarijiet ta' dawn però. Jiġifieri il-formula jew trid tagħmillu ċertu coding. Intom tistgħu tkunu verament inventuri. Jiena nemmen illi intom diġà tafu tivvintaw l-affarijiet. Nassigurak li kieku jennu. Fil-Ġapan hemm 100,000 tfal li attendu tat-tip ta' skejjel ġol Ġapan. 100,000 children enrolled in schools.